Is-sewa, jilbasku. Sekretku nazjonalist, jien hekk dejjem imment. F'pajjiżna donnu, m'għadniex minn fuq. Donnu m'għadniex nikkmandaw aħna. Jiena ninkwita. Jiena nirrabja meta niltaqa' ma' nies li jgħidu li hija f'kun arroganti. L-istituzzjonijiet m'għadhomx iwaqfu l-investigazzjonijiet fuqi. Però jiena nemmen fil-biża'. Jiena nemmen il-poplu Malti jekk imbeżżar iż-żejjed jasal. Jasal. Jew ġie f'dana bil-poter. Fidejna. Għalhekk, fit-3 ta' Ġunju, iridek treġġela' roċċ l-ura.